Merħba għal din is-sensiela ġdida bl-isem ta' l-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan. Fejn insab propju jiena. Dan huwa l-Arkivju prezzjuż tal-Ordni ta' San Ġwan, hawnhekk ġewwa l-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta. X'teżori hemm moħbija f'dan l-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan? L-iskop ta' din is-sensiela huwa li nisiltu dokumenti ta' interess partikolari minn sezzjonijiet differenti u niddiskutuhom fil-kuntest ta' żmienhom. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa ħafifa lejn dan l-arkivju tant prezzjuż. Sa mill-bidu nett, l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, bħal kull organizzazzjoni oħra, bdiet iżomm kitbiet meqjusa importanti. Kemm dawk li kellhom x'jaqsmu ma' tmexxija, kif ukoll bħala xhieda tal-ħidma tal-organizzazzjoni. Imma x'kienet il-funzjoni ta' din l-ordni? L-Ordni ta' San Ġwan bħal kull organizzazzjoni oħra kellha ir-rekors tagħha, kellha dak li ngħidulu l-arkivju tagħha. L-Ordni tmur lura madwar 1000 sena, jiġifieri hija istituzzjoni antika ħafna, hija istituzzjoni bi-storja kbira, hija istituzzjoni li għadha teżisti sal-lum, jiġifieri hija storja millenarja bdiet fl-art. Dik l-lum huwa il-Vant Nofsani, dik l-lum huwa il-Palestina, l-Iżrael, eċċetera. Minn hemmhekk l-Ordni mbagħad mar f'diversi posti, inkluż kif forsi l-iktar li interessa lilna il-Gżejjer Maltin. U l-perjodu tal-Ordni f'Malta għandek perjodu ta' 268 sena, ħafna drabi nqisuh bħala fost l-iktar perjodi glorjużi illi ħalla impatt fuq il-Gżejjer Maltin kemm bħala arkitettura, kemm bħala kull forma tal-arti, imma mhux hemm biss, bħala demografija, bħala żvilupp f'kull aspett. Il-membri tal-Ordni kienu ta' żewġ kategoriji ewlenin. Jiġifieri inti kellek ħafna drabi nisimgħu biex tidħol fl-Ordni rid tkun ġej minn familja nobbli. U dak kien veru. Jiġifieri biex inti tkun kavallier vera u propja, rid tkun ġej minn familja nobbli. U dina kellek ukoll rid tippruva inti mhux billi tajda. U allura kellek dawk li ngħidulhom il-provi tan-nobbiltà. Parti kbira ħafna mill-arkivju li għandna tal-Ordni f'Malta jikkonsisti appuntu f'dawn il-provi tan-nobbiltà u tiġġib l-arbli tar-razza tal-familja miż-żewġ naħat, eċċetera. Dawk huma l-kavallieri vera u propja. Imma mbagħad kellek ukoll sezzjoni oħra. Kellek is-sezzjoni reliġjuża, sezzjoni ekklesjastika, jiġifieri l-Ordni kellu l-qassisin tiegħu. U hemmhekk ma kellekx bżonn nobbiltà. U hemmhekk lanqas kellek bżonn illi tiġi minn waħda minn dawk in-nazzjonijiet illi ġeneralment kienu jiġu il-membri tal-Ordni. Pereżempju, is-Sib Maltin illi kienu membri tal-Ordni, Maltin ma setgħux ikunu kavallieri fil-veru sens tal-kelma, imma kellek diversi Maltin illi kienu fil-parti ekklesjastika, saċerdoti illi kienu wkoll parti mill-Ordni fil-kuntest ekklesjastiku. Forsi ta' min isemmi wieħed mill-iktar famużi bla dubju huwa Gian Francisca Bela, illi kiteb il-ktib della Deskrizzjoni ta' Malta, illi kien membru tal-Ordni fil-ħdan il-branka ekklesjastika tagħha. L-Ordni waslu Malta fl-1530 u damu għaw sal-1798. L-arkivju li tul is-snin beda jikber dejjem aktar kien jinġar magħhom. X'ġara mill-arkivju wara li l-Ordni tkeċċa minn Malta? L-Ordni dejjem b'xi mod kważi ħanajdu hekk sa mill-bidunet tiegħu kellu xi forma ta' arkivju u dinha kienet importanti għal diversi raġunijiet. Inti tittara l-membri minn huma, iktar u iktar l-Ordni beda jakkwista proprjetà, beda jakkwista artijiet, tista' tgħid f'kull rokna tal-Ewropa, u allura kien importanti li l-Ordni ikollu xi tip ta' dokumentazzjoni, xi tip ta' provi ta' din proprjetà. Jiġifieri meta l-Ordni wasal Malta fl-1530, l-Ordni kien diġà istituzzjoni organizzata sewwa, istituzzjoni stabilita bl-arkivju tagħha, bil-reġistri tagħha. Fil-fatt, dak li ngħidulu aħna l-arkivju tal-Ordni li għandna Malta, l-arkivju tal-Ordni ta' Malta, għandek ammont mhux żgħir illi imur lura qabel ma l-Ordni appuntu ġie Malta. U dan jarrikkixxi. Jiġifieri aħna dejjem ngħidu isma' l-arkivju illi għandna Malta wieħed mill-patrimonji kbar illi għandna tal-Ordni aħna nsemmu l-bini, San Ġwan, eċċetera, kollha importanti, imma l-arkivju mill-lat storiku huwa ta' importanza tremenda. Parti sostanzjali minnu
huwa importantissimu għaliex huwa il-perjodu medjevali, il-perjodu tal-ordni fi żmien il-Kruċjati, il-perjodu tal-ordni Frodi, jiġifieri dan huwa materjal li jiġi studjat, ġie studjat u jiġi studjat ħafna drabi mir-riċerkaturi barrani li jiġu appuntu Malta biex jirriċerkaw. L-arkivju tal-ordni jixed il-ħidma ta' kważi 1000 sena u jikkonsisti f'madwar 6500 volum. Bħala studju, ħanajdu hekk, l-istudju, l-użu tal-arkivju mill-lat ta' riċerka imur lura mhux ħażin. Naturalment, dejjem irdu żommu frasna. L-iskop ta' kull istituzzjoni, ta' kull amministrazzjoni, ta' kull gvern, illi jżomm arkivju mhuwiex biex l-istoriċi iktar tard jistudjawh, imma huwa biex inti tkun tista' tamministra l-organizzazzjoni, il-pajjiż, id-dipartiment u x'inhu. Jiġifieri l-ebda arkivju ma hu maħluq speċifikament biex ikun studjat 100 sena wara, 200 sena wara. Fil-każ tal-ordni, pereżempju, l-arkivju ma kienx pubbliku fi żmienha u fis-sens meta l-ordni kien għadu Malta, l-ebda riċerkatur ma seta' jmur fl-arkivju biex jirriċerka, l-arkivju kien arkivju magħluq, l-arkivju kien l-arkivju tal-istituzzjoni. Kellek eċċezzjonijiet, l-eċċezzjonijiet kienu meta l-ordni kien iqabbad lil xi ħadd biex jikteb l-istorja u tiġi pubblikata, stampata forma ta' ktieb biex tinkiteb l-istorja tal-ordni. U allura hemmhekk l-istoriku li kien ikun storiku ġeneralment bniedem li l-ordni jafu, bniedem li l-ordni jafdaħ, u allura Giacomo Bosio biex insemmu eżempju minnhom, u allura dal-bniedem, dal-istoriku jingħata aċċess biex juża u jikkonsulta dal-materjal. L-arkiv tal-ordni beda jsir aċċessibbli verament wara tluq tal-ordni, u pjuttost deċenni wara tluq tal-ordni, isuma nofs is-seklu 19 bil-mod il-mod jibda jkollok xogħlijiet li qegħdin jikkonsultaw l-arkivju li ovvjament qegħdin jużaw l-arkivju, iżjed u iżjed meta l-arkivju ittieħed fil-Biblioteka Nazzjonali. Jiġifieri fis-snin 30 qabel il-gwerra l-arkivju ittieħed il-biblioteka fejn għadu sal-lum u allura mbagħad hemmhekk sar aċċessibbli. Meta l-arkivju wasal il-biblioteka u anke biex iż-żmien qabel beda jsir il-katalogar tiegħu u dik hija xi ħaġa importantissima. Illa għaliex inti inutli jkollok arkivju u iktar ma jkun kbir hija iktar importanti illi inti tkun taf fih da. Inti ma tistax tmur qed nitkellmu fuq 6500 volum mill-inqas. Inti ma tistax tmur tqalleb bl-addoċ s'essib u x'mhux s'essib. Jiġifieri kellek xogħol ta' katalogar, xogħol illi ħanajdu hekk ma jaqaf qatt, xogħol li għadu sejjer sal-lum, sar ħafna xogħol, naturalment qatt baqa' xisir, imma sar ħafna xogħol. Jiġifieri llum l-arkivju jista' jiġi konsultat b'mod pjuttost tajjeb. Nistgħu ngħidu li l-ebda arkivju ma jkun komplut għal kollox. Xi dokumentazzjoni, anke dik ta' importanza, tista' tispiċċa ma tidħol qatt fl-arkivju. Tul is-snin ċerti dokumenti jispiċċaw ukoll jintilfu, jinsterqu jew jinbiegħu. Bħal kull arkivju ieħor, kemm Malta, kemm barra kull imkien. Jiġifieri inti qatt m'għandek arkivju li tista' tgħid isma' dan 100% komplut kif ħallewh il-kavallieri jew kif ħallewh l-Inkwiżizzjoni, eċċetera. Jiġifieri inti dejjem ikollok telfin. L-ewwel nett. L-arkivju fih innifsu huwa selezzjoni, jiġifieri l-amministrazzjoni ħażżomm biss dawk il-karti illi jidrilha li huma ta' importanza. Jista' jkun il 300 sena wara jiġi l-istoriku jgħid isma' kemm nixtieq illi l-ordni żammew ċertu rċevuti, imma dak iżbil l-ordni jgħid isma' dawn m'għandniex bżonnhom u dawk ġew l-istess ħaġa li nassir illum ukoll. Għandek proċess ta' selezzjoni. Imma anki dak il-materjal illi jkun inżamm, daka dejjem ħajsofri minn telf. Għandek telf ta' katastrofi naturali, jiġifieri għandek il-gwerra, għandek l-arar, għandek eċċetera, illi minn dawn l-affarijiet fortunatament Malta l-arkivju tal-ordni nistgħu ngħidu li ma bata xejn. Imma bata bit-taqlib politiku nafu pereżempju fi żmien Franċiżi kellek il-beħ, kellek l-użu ta' karta, kellek l-użu ta' parċwina, kellek l-użu tal-kartun minn ċerti volumi, anka biex jimbih lill-privat, anka biex jintuża bħala skrata eċetera. Daw saru studji fuqhom, jiġifieri huwa kollox dokumentat. Jiġifieri kellek telf. Hija ċara li kellek telf, jiġifieri għandek sezzjonijiet fl-arkivju, għandek il-korrespondenza pereżempju, u mbagħad għal ċertu snin it-tri m'għandekx. Mhux għax ma żammewx l-ittri ovvjament, imma f'xi mument dawn l-ittri intilfu. Illum dan l-arkivju tal-ordni huwa mqassam fi 17 sezzjoni. Ejja nħarsu lejn xi wħud minnhom. L-arkivju meta ġie organizzat
u wieħed ipprova illi jirrispetta dik li ngħidu dan huwa kunċett bażiku fl-arkivistika illi tirrispetta kif kien organizzat fl-oriġinal tiegħu. Jiġifieri kemm jista' jkun inti meta qed tirranġa arkivju li kien mhux użat, eċċetera, arkivju magħluq, l-ordni telaq minn Malta u allura l-arkivju ngħalaq. Kemm jista' jkun inti iżżomm l-istess arranġament illi kellu fi żmien l-ordni meta l-arkivju kien funzjonabbli. U dan wassal għal 17 il-sezzjoni. Jiġifieri ħadd ma jista' jgħid isma' żgur l-arkivju kif inhu huwa kif kien fi żmien l-ordni ta' ġifieri biex niftehmu. Imma pjuttost qegħdin hemmhekk. 17 il-sezzjoni illi jirriflettu l-aspetti ħanajdu hekk diversi tal-ordni. Allura għandek l-aspett politiku, għandek il-volumi, is-sezzjoni tal-Kunsill tal-Ordni, illi kien l-organu flimkien mal-Gran-Mastru amministrattiv, kemm tal-Ordni kemm ta' Malta. L-Ordni kien ordni militari u allura għandek is-sezzjoni tal-flotta. L-ordni kien ukoll ordni ospedalier, allura għandek il-sezzjoni tal-isptar, jiġifieri it-teżor, eċċetera. Jiġifieri inti għandek daw is-sezzjoni differenti illi jirrispjekkjaw fil-fatt il-funzjonament tal-ordni. L-arkivju tal-ordni għandu potenzjal qawwi fejn tidħol ir-riċerka. Fost l-oħrajn dan ikopri l-istorja politika, soċjali, medika, militari u navali. Dan kollu se nixtarruh fil-programmi li ġejjin. Għal darb'oħra. Dan il-programm jixtieq jirringrazzja lil Malta Libraries, Malta Tourism Authority u Heritage Malta.